F'waħda mit-30 kumpaniji li bħalissa qed jaħdmu miċ-ċentru tal-inkubazzjoni għall-intrapriżi f'Kordin qed tiġi żviluppata idea li se tbiddel il-mod kif isir it-tagħlim fis-settur tal-avjazzjoni. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Raven Christian Farrugia li bħala inġinieru pilota ta' esperjenza flimkien mas-sieħeb kummerċjali tiegħu spjegalna kif qed jiżviluppaw kunċett ta' tagħlim differenti bil-modi konvenzjonali biex bekk isir aktar interattiv u aċċessibbli fuq pjattaforma diġitali. Raven oriġinat l-idea ħafna qabel il-Covid, imma ovvjament bil-Covid qed nindunaw li d-dinja tal-avjazzjoni u iktar id-dinja tal-edukazzjoni inbidlet. U dak li nixtiequ nagħmlu, rridu noffru portal fejn u platform u digital environment fejn in-nies ikunu jistgħu jinteraktjaw f'din id-dinja ġdida ta' wara l-Covid. Is-Sur Farrugia spjega li jeħtieġ titjib fl-esperjenza edukattiva f'settur importanti ħafna għal pajjiżna. Minħabba fek xtaqna noħolqu portal fejn l-ewwel ħaġa jkun aċċessibbli ħafna iktar, ġifieri nżidu l-aċċessibilità industry-wide lil kulħadd, ġifieri mhux biss piloti imma inġiniera, air traffic controllers, nies li jabbu l-bagalji, tobba li jiffirmaw ċertifikati, nies fil-management tal-avjazzjoni, ġifieri across the board. Intant, il-Malt Enterprise u ċentru tal-inkubazzjoni għall-intrapriżi f'Kordin qed joffru spazju sabiex fil-perjodu inizjali kumpaniji jkunu jistgħu jiżviluppaw l-idea tagħhom. U għalhekk idħul li fil-bidu jkun limitat jintuża speċifikament biex tikber il-kumpanija. Il-Malta Enterprise u l-KBIC għanuna f'dan il-rigward. Biex aħna nkunu nistgħu noffru kontenut li huwa interattiv u aċċessibbli għal kulħadd, għandna bżonn ovvjament ngħinu lil providers tagħna biex nippuxjawhom u nimpruvjaw il-kontenut tagħhom u minħabba dak għandna bżonn area fejn ikunu jistgħu jirrekordjaw dan il-kontenut. Intant, fix-xhur li ġejjin, il-kumpanija Raven mistennija tibda timpjega lin-nies.